xi 50 sen ilu bejn wieħed u ieħor mill-predikatur Amerikan Vance Havner qal hekk: m'hemm xejn iktar skars fil-Knisja mid-discerniment. Jekk kellux raġun dak iż-żmien, ma nafx, wis probabbli kellu għax kien bniedem li jaf jara s-sinjali ta' żminijiet. Però illum jekk nagħtu ħarsa naqasew x'qed jiġri madwarna, b'mod speċjali fil-knejjes evanġeliċi, naħseb ikollna naqblu miegħu u ngħidu m'hemm xejn iktar skars fil-knejjes mid-discerniment. U hija xi ħaġa li missat nikkitna meta naraw dan in-nuqqas ta' discerniment bibliku. Mhux biss jiżdied imma verament jidher b'mod ovvju, mir-riżultati wkoll milli naraw madwarna. Minkejja numru ta' twissijiet, numru sew ta' twissijiet fl-Iskrittura li Alla tagħna dwar ir-realtà u periklu serju tad-dottrina falsa u tal-allima foloz u t-tagħlim qarrieq tagħhom. Minkejja t-tagħlim biex dejjem nibqgħu fuq l-allert. Semmejniehom biex nittestjaw kollox fid-dawl tal-Iskrittura. Minkejja dan kollu, ftit huma dawk illi b'mod konsistenti iħadmu id-discerniment, jiġfu lill-Berejani. Ftit huma dawk illi jaqbdu dak kollu qed jisemgħu, il-priedki fisem Alla jaqbduhom u jqabbluhom mal-Iskrittura mqassa biex jaraw jekk huwiex tassew minnu veru minn Alla jew minn x'imkien ieħor. Għal xi wħud tiskantija biżżejjed li dak li qed jisemgħu ġej mill-għalliem jew predikatur favorit tagħhom. Naqshekk, biżżejjed li dak li qed jirċievu ġej mill-pastor tal-Knisja fejn jattendu, jew għalihom biżżejjed li dak li qed jisemgħu jkollu dera skritturali. Isek laqa żeba' biblika, biżżejjed li jsemmew xi vrus jew kun hemm xi referenza għall-Bibja, biżżejjed li pereżempju qabel priedka l-predikatur jitlob xi talba jew jaqbad il-Bibja u jgħidilna jgħidu flimkien għax qed isemgħu l-kelma tal-mulej, biżżejjed biex għaddiju id-discerniment. Biex dak li jkun jaqbadu l-filtra d-discerniment totalment jarmih il-barra, xi wħud biżżejjed tagħna. Min xiex ġej, għedi l-mistoqsija li l-lejla rridu nibdew biha, min xiex ġej dan nuqqas ta' discerniment li naraw fostna. Jiena jista' jkun ħafna, però jiena ħsibt li huwa riżultat ta' 7 żbalji komuni u ħansemmihomkom fil-qosor ħafna. Nuqqas ta' discerniment jiġifieri ġej meta jsiru dawn l-iżbalji. Inti tagħmel dan l-iżball u r-riżultat tiegħu mhix ħajkun qed tagħmel discerniment. L-ewwel wieħed. Bosta Kristjani ma jafux, illi kif qal il-professur John Murray, ħafna drabi id-differenza bejn il-verità u l-errur mhix wiesa daqs biss, imma dejqa daqs xifer ta' xafra. Jinsewa dina id-differenza, hija ħafna, m'hemmx differenza kbira. It-tieni żball, xi wħud mhumiex konxi jew laqas jirrealizzaw il-konsegwenzi gravi, il-periklu fatali u t-teddida li id-dottrina falsa iġġib fil-ħajja tagħna. L-effett li jkollha fuq ir-relazzjoni tagħna ma' Alla, fuq il-mod li naħsbu, fuq il-mod li ngħixu. Mhumiex konxi ta' kemm hija xi ħaġa serja. L-effett tagħha tad-dottrina falsa kemm huwa gravi. Mhumiex konxu, jisek għandek il-valen u dak li jkun qisu daqs li kieku kwalinkwa xorb ieħor. U mhux qed jirrealizza kemm huwa letali li jista' tassew joqtlok u jimmardek serjament. It-tielet, hawn min hu naiv jgħidu bl-Ingliżu. Naiv, jiġifieri dawn nies xi wħud jgħixu f'dinja qishom ħolquha huma għax mhix hekk ta' fantażija fejn kollox sabiħ, kollox pożittiv, kulħadd ġenwin u sinċir, mod speċjali fil-Knisja, hawn min hu hekk għandu din l-idea, din l-illużjoni li ħadd ma ħajtħaq bih, forsi għax hu sinċir. Mhumiex konxi jekk mhux ukoll jixhdu illi jiġru ma' saqajna, hawn ruxmata nies li kif sejħilhom Paul Mizzi fil-ktieb Nixtiequ naraw Ġesu, dawn huma brikkuni
li jriduha u jippożaw ta' predikaturi u għallima tal-Evanġelu, xarlattani, xakalli u l-pup li jimmanipulaw u jisfruttaw u jabbużaw minn nies. Għaw min għazbis konxu li jiġru ma' saqaj għaw dawn it-tip ta' nies u mhux barra fil-Knisja. U dan huwa żball li wassal ukoll għan nuqqas ta' disċerniment. Jaħsra daw qishom dawk in-nies li qegħdin fuq xi bastiment, ibaħru sejrin, però minflok qegħdin fuq it-tmuna assa, li ma jmurx isibu xi sikka moħbija, u jinkaljaw, daw qabdu telqu tmun u ntefgħu jixxemxu wala ġan xejn. Xejn, minn għalihom illi ħajaslu u minn għalihom illi m'hemmx perikli li hemm ċans kbir li jintaqgħu magħhom. Żball ieħor ir-raba' huwa illi xi wħud jaħsbu li il-profeti folots, l-allima folots, u d-dottrina falsa, illi dwarhom ripetutament il-Bibja twissina, ħajjiġu b'tikketta fuq moħħhom jiena fals. Hekk jaħsbu. Allura dawna relax għax f'moħħhom għandhom illi jisma' meta ħajġi xi għallim fals u xi dottrina falsa ħaninduna tax ħajajdli. Jiena għallim fals din dottrina falsa. Qed jinsew li dawn huma l-pup li b'sintanaġġ, ġifier moħbijin, qed jinsew li Satana wkoll jitravessilu nnifsu f'anġlu tad-dawl u allura biex taqbadhom int trid tkun attent. Mhux minn għalik ħad tkun miexi u ħajjiġu huma jgħidulek, dan huwa żball ta' xi wħud ukoll li jwassra noqqas ta' disċerniment. L-iżball li jaħsbu li l-ereżija u l-allima folots ħajannunzjaw ilhom infushom. Żball ieħor u dana komuni immens huwa li ħafna Kristjani abbandonaw il-qari, l-istudju u l-meditazzjoni tal-kelma tal-Alla. U allura mhumiex qed jirċievu dik id-dottrina korretta. Aħna ngħidulhom ħafna Kristjani biblikament illitterati. Okay? Mhux qed jirċievu d-dottrina. Albert Moħar għalhekk. Ma nistgħux ma naslux għal konklużjoni illi d-disċerniment teoloġiku fuq l-Evanġeliċi, fost l-Evanġeliċi, hija arti li intilfet. Il-kawża ta' dan huwa it-telf diżastruż tat-tarif Bibliku. Okay? Inti xed taqra mhux ħajkollok tarif kif titlef dak, it-tarif Bibliku allura ħad titlef disċerniment. Ikompli. Id-disċerniment mingħajr id-dottrina ma jistax jibqa' jgħix. Din it-telfa twassal biss għal katastrofi jew straġi teoloġika. Litteralment. Jekk m'intix qed taqra, jekk i-Kristjani qed jabbandunaw il-qari, l-istudju u l-meditazzjoni tal-kelma, allura se tibqa' ċerti li r-riżultat ta' dan ħajkun hemm in-nuqqas ta' disċerniment. Żball ieħor huwa li hemm min qed jaqra l-Iskrittura u min jaqra jistudja forsi b'mod fidil. Però meta jiġu għad-disċerniment imbagħad, minflok iħallu lilha tkun il-gwida, minflok iħallu l-Bibja tkun l-imħallef u l-ġurija tal-verità, jirriplejsjawha. Jirriplejsjawha b'xi ħaġa oħra. Tista' tkun l-esperjenza tagħhom. Kemm hawn min meta jiġi għad-disċerniment ta' voli jaqra l-Bibja, l-imħallef li jiddeċiedi jkun xi ħossu. L-esperjenza forsi li għadda minna hu, jew xi rivelazzjoni ma ntilmu lejn. Milux rajt jisa ċajta li minqalat problema kbira ġżew ġuventur konvinti li Alla qallhom biex joħorġu mill-istess tfajla. U tnej li huma il-mulej qalli biex noħroġ miegħek. Ġifieri hija mhix vera ta' di fit-tissja. Però ma tistax inti timxi u tagħmel disċerniment fuq xi tħoss inti biss dan huwa żball. Allura riżultat ta' meta aħna nwarbu l-Bibja bħala dik li tmexxina fid-disċerniment u flok għan nirreplejsjawha b'xi ħaġa oħra, ixini, okay, rivelazzjonijiet ħolm, dan ħakun żball kbir. In-nuqqas ta' disċerniment huwa wkoll riżultat ta' żball ieħor. Għandna ħafna, sfortunatament, ngħidu bniket, il jattendu f'ġema regolarment, però kull ma qegħdin ifittxu tafu x'inhu naqaħin ta' divertiment. Jiġulek fil-laqa biex jgħaddu si żmien. Dawn in-nies żgur mhux ħajfittxu u ħadu importanza lejn id-disċerniment. Tibqgħu ċerti għaliex ma jimpurtomx wisq jekk dak li jirċievu x'bnin u x'ħajkabbarhom isaħħahom jew kellu x'ħajmarradhom, l-aqwa li l-predikatur idaħħaqhom jew jaljenhom b'xi storja jew
b'xi gimmick, biżżejjed. L-importanti li f'dak il-ħin li jkunu waqt il-laqa forsi jinsew il-problemi li għandhom id-dar. Ew jaħarbu mill-problema li għandhom id-dar. Jew mill-monotonija ta' ħajja li tkun barra. Daw in-nies allura riżultat ta' din l-attitudni tistgħu tibqgħu ċerti li mhux ħajeżerċitaw id-disċerniment. L-aħwa kieku aktar Kristjani, forsi nistgħu nkunu aħna, jirrealizzaw l-ewwel nett li d-differenza bejn il-verità u l-ereżija hija rqieqa, mhux wiesa'. Kieku jirrealizzaw li d-dottrini u l-prattiċi folos mhux skont il-Bibja ħajmarduhom serjament. Kieku jirrealizzaw li mhux biss fid-dinja, imma anke fil-Knisja hemm imbruljuni. Nies li huma liema folos, kieku jkunu konxi tagħha. Dawn in-nies kieku jirrealizzaw li mhux ħajġu jgħidulhom li huma folots, u kieku jinqalgħu mill-apatija u jibdew jaqraw il-Bibja u jistudjawha, ibqgħu ċerti li nuqqas ta' disċerniment fostna jispiċċa, jonqos. U ma nbqgħux ngħidu li huwa skars. Kieku mqar nirrealizzaw nibdew nagħmlu dawn l-affarijiet li għadna. Mela erba' affarijiet fil-qosor dwar id-disċerniment Bibliku. Number 1. Id-disċerniment huwa indispensabbli. Jiġifieri jiena u int ma nistgħux ngħaddu mingħajru. Mhix option, indispensabbli. Ma tistax tgħaddi inti bħala Kristjan mingħajr id-disċerniment. Ma tagħmilx differenza intix bil-qiegħda fi knisja jew d-dar tisma' xi pridka, ma tagħmilx differenza jekk inti qed tixxi xi ktieb, ma tagħmilx differenza jekk inti qed taqra xi artiklu online, dejjem teħtieġ id-disċerniment, biex inti tiddetermina dak li ħaddaħħal fik, għax fir-realtà ħaddaħlu fik, huwiex veru jew fals, huwiex minn Alla jew minn x'imkien ieħor. Jiġifieri din hija xi ħaġa importanti li d-disċerniment ma ngħaddux mingħajru. Tieni, id-disċerniment Bibliku huwa wkoll responsabilità ta' kull Kristjan. Ta' kull Kristjan. L-ewwel Tessalonkin 5:21 għallimna ittestjaw kollox. Dat jitkellem mhux lill-pastors, l-Knisja, lienna. Ittestjaw kollox, żommu ssieħ mat-tajjeb, astjenu minn kull speċi ta' ħażen. L-Apostlu Ġwanni jagħtina twissija simili. Maħbubin lienna jgħid kull Kristjan, temnux kull spiritu, iżda ttestjaw l-ispirti biex taraw u mhix minn Alla, għax ħafna profeti folos ħarġu fid-dinja. Jiġifieri t-testament il-ġdid huwa ċar f'dil ħaġa li d-disċerniment Bibliku hija tal-kull Kristjan, mhix option, ġifieri ma stax inġib skuża ngħid jien isma' dan mhux id-don tiegħi. Nħalli fidejn l-elders, nħalli fidejn il-pastor. Jekk tkun qed tagħmel hekk qed tkun qed turi sinjal ta' immaturità. Qed turi li inti matur spiritwalment għax inti fid-dover li tagħmel disċerniment. U tkun qed tabdika ġifieri qed taħrab minn responsabilità li hija tiegħek u ta' ħadd ieħor. It-tielet, kull Kristjan ingħata l-abilità li jiddixxerni, anke hawnhekk hawn min jaqta' qalbu jgħidlek ma jien ma nafx. Int ingħatajt, l-abilità li tiddixxerni jew ħanpoġġiha mod ieħor. Jekk int Kristjan, int ingħatajt dak kollu li għandek bżonn, biex tagħmel id-disċerniment. Biex tkun kapaċi tiddixxerni li huma l-Ispiritu Santu, il-Bibja u moħħ. Jekk għandek daw tliet affarijiet u jekk int Kristjan għandek daw tliet affarijiet, għandek l-abilità li tiddixxerni. Għax fik hemm l-Ispiritu Santu, l-Ispiritu Santu idawwallek moħħok, għax huwa moħħ imġedded, biex nitkellmu dwar xi moħħ karnali tad-dinja minn jekk int Kristjan għandek moħħ imġedded mela. L-Ispiritu Santu jdawwallek moħħok biex inti tkun tista' taqra l-Iskrittura u fiha ssib dawk il-veritajiet li ħajgwidak. Dak huwa id-disċerniment. Mela inti żgur jekk int Kristjan għandek l-abilità. Kull ma għandek bżonn Alla tiġi tagħmulek, importanti. U r-raba' punt, id-disċerniment Bibliku huwa dejjem mibni fuq il-verità oġġettiva, ġifieri, huwa dejjem mibni fuq il-verità li l-barra minnek, f'muha tajjeb di, mhux fuq xi ħaġa fik, ġo fik, fuq xi tħoss, fuq il-feelings, fuq xi esperjenza tiegħek, id-disċerniment Bibliku mibni fuq il-verità li hi l-barra minnek. Immaġina milux rajt
Asna feqrajta dan ix-xenarju. Tmur għand tabib, tidħol, jgħidlek poġġi faċċja tiegħek, u x'għandek, tajlu għandi uġieħ ta' ras taqsam. Qed inħoss jgħidlek fl-ispirtu tiegħi, qed inħoss li għandek tumur. Inħossa qawwija, vera nħossa ġo fija li għandek x'tgħidlu. Inta tiċċajta, nagħmel it-testijiet. Mela, inħoss u immur niġi l-bar. L-istess jgħod għas-saħħa spiritwali tagħna. Trid dejjem tuża testijiet. Trid dejjem tuża testijiet sew biex tasal għal konklużjoni, biex tagħmel discerniment. Mhux timxi fuq dak li tħoss, int, jew x'qed jgħidlek qed iħoss ħadd ieħor, jiġifieri biex tagħmel discerniment tajjeb, trid tapplika ċertu testijiet u dawn jinsabu fil-Bibja. Għalhekk nixtieq nagħtikom 5 testijiet. Alright, illi bihom tistgħu tittestjaw kull dottrina. 5 testijiet. Bekk inti tkun kapaċi tiskopri dottrina x falsa jew vera. Jekk dik l-ġieħ ta' ras hix biss tensjoni jew vera, għandek xi ħaġa iktar serja. Daw il-5 testijiet. Skont Tim Challies dawna bihom nistgħu nevalwaw kull dottrina. Kull dottrina. U naslu għal konklużjoni x'dottrina ortodossa ġifieri korretta jew x'dottrina falsa. L-ewwel test. Ngħidulu it-test tal-oriġini, tas-source. Mela, staqsi inti lek innifsek l-ewwel mistoqsija, min fejn ġejja din id-dottrina? Jiġifieri jiġbed linja lura. U ara sa fejn tasal dik il-dottrina. Importanti, min fejn ġejja. Ġesu nnifsu qal fi Ġwanni 7, it-talim tiegħi mhux tiegħi iżda ta' min bagħtni. Is-source. Pawlu fil-Galatin saħaq għax irrid narrafkom l-aħwa illi l-Evanġelu pritkat minni mhux skont il-bniedem, taraw il-linja fejn mhux hemm għax jien l-arċevejtu mill-bniedem u lanqas ma kont mgħallem l-Evanġelu iżda rċevejtu b'revelazzjoni ta' Ġesu Kristu. Dan apostlu qed jitkellem, ovvjament jgħid nisma'. Il-linja ara fejn ġej minn Alla. Mill-banda l-oħra d-dottrini folots bqgħu ċerti li ħajoriġinaw minn xi moħħ ta' xi bniedem mid-dinja u saħansitra ġieli minn Satana wkoll. Huwa l-oriġinatur tal-falz, tad-dottrina falsa. L-Apostlu Pawlu wissa lill-Korintin kontra dak kollu li ju skont il-kmandamenti u d-dottrini tal-bniedem. Wissihom. Jiġifieri kontra dawk id-dottrini u l-kmandamenti li meta tiġbed linja lura minn fejn bdew mill-bniedem. Mela, dan huwa l-ewwel test. Is-sors ta' did-dottrina ta' dil-prattika. Alla jew aktar ġiet ivvintata u manifatturata mill-bniedem. Dik l-ewwel mistoqsija, Test tajjeb dan. Però l-mistoqsija l-oħra mbagħad tiġi kif sa nkun naf l-oriġini. Mhux hekk minn ġejja. Għax mhux biżżejjed li xi ħadd jafferma illi t-talim tiegħu ġej minn Alla, anke profeti folot se jgħidulek isma' jien qed nitkellem fisem Alla, mhux hekk kif ħankun naf minn fejn ġejja. Għax xi kultant l-oriġini jkun ovvju. ċertu ereżiji tinduna li mhux minn Alla, però kultant mhux daqshekk. Meta maħniex ċerti rridu napplikaw it-tieni test. U dan huwa test ngħidulu tal-awtorità. It-test tal-awtorità. L-awtorità ta' did-dottrina jew dil-prattika, ġifieri ħanajt dottrina però tot anke l-prattika. Hija msejsa fuq il-Bibja l-awtorità tagħha għaliex dottrina falsa hija bbażata fuq xi awtorità oħra. Jiġifieri bniedem qed jappellalek għal din l-awtorità, qed jappella u l-awtorità li qed iġib wara dak li qed jgħid, wis probabbli ma tkunx il-Bibja, imma tkun xi ħaġa oħra. U allura hemmhekk inti tinduna li hija falsa. Aħna nemmnu bħala Kristjani li l-Bibja hija rivelazzjoni sħiħa tal-Alla. Kompluta, suffiċjenti. Alla fiha tagħna dak kollu li għandna bżonn inkunu nafu. Dak id-dottrini kollha li joriġinaw mill-ħsieb tal-Alla jinsabu kollha irrekordjati fil-Bibja. Ibqgħu ċerti, m'hemm xejn li jrid jiġi rivelat kif qed jgħidulna xi wħud, diġà qiegħed hemm kollha. Berejani kemm insemmuhom kienu jafu li kull tagħlim u dottrina kienu jridu jqabbluha ma' dak li diġà hemm biex jaraw
ix vera jew le. U dak għandha tkun l-attitudni tagħna. Mela t-tieni test hija di, staqsilek innifsek. Di dottrina li qed wassalli dal-predikatur qed tagħmel appell jew kif ngħidu rikors għall-Bibja, ġifieri biex iġġib is-saħħa tagħha għall-awtorità, jew inkella qed tappella għal xi kitbiet oħrajn ta' bnedmin. Orajt mhux qal it-tali, bnejt verità dottrina fuq xi ktieb li qal it-tali, jista' jkun min ikun le, imma l-awtorità jiena rrid nara li hija ġejja u mibnija fuq l-Iskrittura. Test ieħor tajjeb, però da xorta waħda ipoġġina f'diffikultà żewġ għalliema jikklejmjaw illi d-dottrina tagħhom mhux hekk għandha l-awtorità tal-Iskrittura u kienu qed jgħidu żewġ affarijiet totalment differenti. U tnej qed jagħmlu appell u jagħtu l-awtorità ta' dak li qed jagħmlu mill-Iskrittura. Mela, kif se jirnexxinna nkunu nafu min minnhom għandu l-interpretazzjoni korretta. U hawn fejn jidħol it-tielet test. U da test importanti. Dan ngħidulu t-test tal-konsistenza. Xiġifieri. Kull dottrina korretta minn Alla taqbel mal-kumplament tal-Iskrittura. Dottrina falsa tistgħu tkunu ċerti li mhix ħataqbel imqarma xi parti mill-Iskrittura. Mela, kwalinkwa dottrina tajba dejjem trid tkun taqbel mal-korp stabbilit ngħidulu li l-Bibja tippreżentana. U fil-fatt dawk li huma familjari mat-talim u mad-dottrini li hemm fil-Bibja aktar isibuha faċli għad-discerniment. Għax jindunaw. Xi ħaġa ma ddoqqilhomx jekk jisemgħu xi dottrina, le tiżgarra di ma tidħolx ma dak il-korp, ma dak il-body ta' dottrina sħiħ li hemm fil-Bibja. Dan huwa test importanti ħafna li id-dottrini veri jaqblu. Għandhom ċertu qbil bejnietom, hemm ċertu armonija x'ovvjament ġej minn Alla. Id-dottrini foloz le, ħajkollhom xi ħaġa stramba, ma ddoqlokx. Fil-fatt l-awtur tal-Ebrej iwissi u jgħid hekk. Tinġarrux lawnu lin b'talim varju u stramb. Dik il-kelma stramb għandha ħafna sinifikati, tfisser barrani, però tfisser ukoll ġdid, bl-Ingliż novel, ġifieri element ta' oriġinalità, mhux tas-soltu. U attenti meta tisemgħu xi dottrina li hija stramba, li hija ġdida, għax 99% hija dottrina falsa. U mat-test huwa dana. Għalhekk aħna nenfasizzaw u jalla titalmuh dan il-prinċipju, dak ngħidulu l-analoġija tal-fidi. Prinċipju ġieli smajtuna ngħidulu qabbel u interpreta l-Iskrittura bl-Iskrittura. Qabbel u interpreta l-Iskrittura bl-Iskrittura, kemm huwa prinċipju importanti dan. Għaliex l-Bibja ħsieb perfett Alla, kull dottrina mhijiex ħadd iżgarra, mhijiex ħadd ikkontradixxi xi ħaġa fil-Bibja ċertament. Għax Alla ma jikdibx u jgħid il-verità fl-istess ħin. Dak li l-Bibja tallem f'parti mhijiex ħadd ikkontradiixxih f'parti oħra, mhux hekk? Allura d-dottrini vera dejjem jaqblu bejnietom. Tagħmilx l-iżball li tikkunsidra xi dottrina waħedha iżolata mill-kumplament. Din hija t-tattika tal-għalliema foloz. Aqbad vers, kif ġieli għadna f'daw il-laqat, oħorġu l-barra iżolaħ u tista' tgħid li trid. Mhux hekk li trid tista' tgħid. Però mhux hekk, id-dottrina vera rridu nqisuha fil-kumplament tal-Iskrittura. Mela dan huwa t-tielet test, saqsi inti. Di dottrina hija konfermata mill-kumplament tal-Iskrittura, hija msejsa u f'armonija mal-kumplament tal-Iskrittura jew le. Jew aktarx tikkontradixxi, xi verità minnhom. Għax jekk hu hekk hemm ċans kbir li hija dottrina falsa għaliex Alla fl-Iskrittura ma ikkontradixxix lilu nnifsu. Ma d-dottrini vera kollha jaqblu f'armonija flimkien. Mela, għalhekk anka b'dan it-test tindunaw kemm huwa importanti mela li naqraw il-Bibja, li nkunu familjari x'inkella m'għandekx ma xi tqabbilha. Jekk inti ma tafx hemm fil-Bibja, ma tafx jekk tikkontradixxi xi ħaġa jew le, veru? Jiġifieri jara l-bżonn li qed ngħidu li naqraw u nistudjawha. Kemm il-darba tkun it-test jgħid id-dottrina b'daw it-tliet testijiet, irridu nkomplu nikkonfermaw hijiex vera, hijiex sana, korretta jew le, b'żewġ testijiet oħra.
tal-aħħar. Testijiet issa li għandhom x'jaqsmu mal-effett li dik id-dottrina tħalli fil-ħajja tagħna. Okay? Din importanti. Daw iż-żewġ testijiet issa ħanaraw l-effett li ħallu fuqna fuq dawk ta' madwarna. Għaliex ir-raba' test huwa it-test ngħidulu tal-maturità spiritwali. X'inhu da? Dottrina korretta, ġifieri vera, hi ta' benefiċċju għas-saħħa tiegħek spiritwali u twassal għal maturità. Bħal l-ikel tajjeb. Ħajjejnek tikber, ħajtik is-saħħa u timmatura. Dottrina falsa, bħal prattika falsa, ma timmaturakx. Ma ġibx bidla fil-ħajja tiegħek, la ġib bidla fil-karattru tiegħek. Ma tindunax li qed tinbidel, meta inti qed tieħu regolarment dottrini u prattika falsa, tibqa' ċert illi mhix ħatħalli effett fuqek, anzi eventwalment iddajfek. Jien nista' meta nipprepara ftakart, pereżempju, kemm il-snin għamilt jiena nitlob bl-ilsna waħdi sigħat twal għax xaħat qalli li dak ħajjejni nerbaħ ċertu djufija. Is-snin għaddew u nħnaqtu qas nafx m'għamilx, inħares lura u għad ma saret xi bidla le. L-ebda dottrina. Ħlif id-dottrina u l-prattika falsa ma ġib tibdil u maturità. Vera. Mela dan hu t-test, tistaqsi. Din id-dottrina jew l-prattika qed iġġib bidla vera fija jew fil-Kristjani. Qed tipproduċi Kristjani b'saħħithom, okay? Kristjani maturi, Kristjani spiritwalment għandhom ċertu għaqal u għerf jew le. Jew qed tipproduċi għax hija falsa Kristjani totalment tfal, trabi. Titkellem magħhom illum, terġa' titkellem magħhom 5 snin ilu u tara l-istess ħaġa. L-istess ħsieb, l-istess mentalità, bidla ra xejn. Hija xi ħaġa li test tajjeb. L-aħħar test huwa dan. Għandu x'jaqsam ukoll. It-test tal-għejxien ġust. It-test tal-għejxien ġust. Dottrina vera hi profitabbli għal-għejxien ġust u tallimna kif ngħixu tajjeb. Mentri dottrina falsa ma tiswix u anzi twassal għal għejxin laxk. Okay? Għejxin li ma jagħtix glorja lill-Alla. Il-verità qatt ma teżisti waħda ngħidu aħna, imma dejjem għandha implikazzjonijiet tal-ħajja tagħna. Il-gidba tista' teżisti, tista' tħaddam verità u ma tħallix taffettwak sa ċertu punt, però l-verità le, l-verità dejjem titlob minnek li inti tpoġġiha fil-prattika u dejjem titlob minnek azzjoni. Mela il-ħames test huwa dan staqsi did-dottrina li qed nirċievi qed tallimni kif imissni ngħix aħjar bħala Kristjan b'mod li noġob aktar lill-Alla jew le. Mela jekk impoġġu dawn il-ħames testijiet flimkien. Nindunaw, okay? Illi dottrina korretta ġejja minn Alla, hija msejsa u mibnija fuq l-awtorità tal-Bibja, taqbel ma' rivelazzjoni sħiħa tal-Alla u twassal kemm għal saħħa u maturità spiritwali kif ukoll għal għejxin ġust. Dottrina falsa toriġina mill-bniedem jew mid-demoni. Hija barranija l-kelma tal-Alla, ma taqbilx jew hija inkonsistenti mar-rivelazzjoni sħiħa tal-Alla jew ma' xi parti minnha, twassal għal djufija spiritwali u mart spiritwali u għal għejxien irreverenti. Issa importanti ħafna illi biex dottrina inti tiddeċiedi hix vera jew falsa trid tgħaddi minn kull wieħed minn dawn it-testijiet. Okay? Jekk teħel f'wieħed minn daw, weħlet f'kollox. Ftakru għadin, anke jekk forsi terġgħu tirreveduhom, trid tgħaddi mill-5 testijiet, mhux biżżejjed li tgħaddi minn 2 jew minn 3. Okay? Għax jekk teħel imqarf waħda minnhom, allura weħlet f'kollox. Mela, d-discerniment bibliku minna jitlob illi nagħmlu eżaminazzjoni tad-dottrina u l-effetti li tħalli fil-ħajja tagħna. Sintendi da mhux biżżejjed. Kif dak li jkun jiddeċiedi jekk di-dottrina vera jew le, ma jkunx lest tad-discerniment jekk imbagħad ma jpoġġix fil-prattika. Ġifieri jekk imbagħad jekk hija dottrina vera, allura jmissu iħaddana, jannaqa u jgħixha. Jekk hija dottrina falsa, mbagħad parti mid-discerniment x'inhu huwa li jiġħadha
u jwarraba. U m'għandux bżonna. Okay? Ġifieri mhux biżżejjed tajt tara dar ħobs tajjeb u dana ħobs ħażin u tibqa' tħares lejh. Ġifieri fl-aħħar mill-aħħar ħobs ħażin warbu l-hemm u l-ħobs tajjeb inti fid-dover li tieklu. Mela, aspett importanti tad-discerniment bibliku li huwa spiss nieqes anke fostna x'inhu? Huwa responsabilità ta' kull wieħed minna. U l-kapaċità li narfu l-għalliema folot minn dawk veri. Dawk l-għalliema li ġejjin minn Alla minn dawk li mhumiex. Mela, qabel ma nitkellmu dwar l-għalliema folots, nirdu niddistingwu bejn għallim fals u għallim żbaljat. Okay? Tagħmlux li żball li jagħmlu xi wħud li jittimbraw. Kull għallim li forsi jgħid xi ħaġa mhux eżatta bħal għallim fals. Okay? Ma nagħmlux dak li żball li jagħmlu xi wħud. Jeħtieġ niddistingwu nkunu konxi li hawn għalliema żbaljati li mhumiex neċessarjament għalliema folots. Eżempju ta' dan narawh f'Apollo. Okay? Apollo msemmi Fatti kapitlu 18. Fuq naqraw dal-kliem nisimgħu. Issa ċertu ludi jismu Apollo li xandrin minn twelidu, raġel elokwenti, ġie f'Efesu u kien setan fl-Iskrittura. Dan ġie istruit fis-sit, fit-triq tas-sit, u ferventi fl-ispirtu. Tkellem u għallem b'akkuratezza l-ħwejġ dwar Ġesu. Għalkemm kien mitla biss tal-magħmudija ta' Ġwanni. U dan beda jitkellem bi qlubija fis-sinagoga, imma appena Priskilla u Akwila semgħuh, ħaduh mal-ġenb u spjegawlu aktar preċiżament it-triq tal-Alla. Hawn għalliema fostna, okay? Li jixbħu lill-Apollo. Huma elokwenti, huma setana fl-Iskrittura, huma struiti fit-triq tas-sit, ferventi fl-ispirtu, jitkellmu jgħalmu b'akkuratezza, però fuq xi punti għadhom dajfin. Okay? Din hija realtà. Lil dawn m'għandniex nittimbrawhom bħala għalliema folots. Alright, jiġifieri jew kif jgħid Pawlu huma dewwa tas-salib għax mhux preċiżi, mhux eżatti, imma aktar xirridu nagħmlu kif għamlu Priskilla u Akwila. Jekk ituna ċans nidwhom mal-ġenb u nispjegawlhom it-triq tas-sit iktar preċiżament. Jiġifieri d-distinzjoni nagħmluha għax da żball li ġieli naraw ħafna. Min ma jaqbilx miegħha kulħadd mal-infals, min jagħmel xi żball jew mhux eżatt għall-infals. Tajjeb ukoll ninutaw ħaġa oħra li hemm xi għalliema li għalkemm jgħalmu dottrina ortodossa, ġifieri dottrina korretta, sfortunatament qed jagħmlu dan b'intenzjoni ħażina. Anka dawn Pawlu jsemmihom fi Filippin 1:15 u jgħid li minkejja l-motivi ħżiena ta' dawn l-għalliema u Pawlu xorta jifraħ li Kristu qed ikun imxandar. Ċertament dawn mhumiex għalliema folots, okay, għarrieqa. U mhumiex meqjusin bħala għalliema folots, imma sfortunatament u bniket għandhom motivi ħżiena li mhux għandhom il-motivi tajbin. L-għalliema folots. Fit-Testament il-Ġdid il-frażi għalliem fals jew il-kelma bil-Grik pseudodikaskaloj imsemmija darba biss. Għalliem fals jew għalliema folots darba biss fit-2 Petru 2. Hemm naqraw hekk. Imma nqalaw ukoll profeti folos fost il-poplu, bħalma wkoll fostkom għad ikun hemm għalliema folots li ser jintroduċu nkiss ereżiji errieda u saħansitra jixdu l-mulej li xtrom u jġibu fuqhom infushom irda veloċi ħafifa malaj. U ħafna tisegwu id-dissolutezza ġifieri l-vizzji tagħhom u minħabba fihom it-triq tal-verità se tkun infamata. Fir-reba tagħhom se jesplojtjawkom bi kliem fabbrikat u li għalihom il-ġudizzju mill-qedem ma jitnikkirx u l-qirda tagħhom mhix ħatonqos. M'għandniex il-ħin u waqqas ovvjament huwa l-iskop li nagħmlu xi studju fuq l-għalliema folots. Li ħanagħmlu ħanfakkarkom fil-qosor f'erba' affarijiet dwar l-għalliema folots, imbagħad ħanadikom lista tal-karatteristiċi tal-għalliema folots biex intkom tkunu kapaċi tidentifikawhom. La darba tkunu tafu il-karatteristiċi minn xiex jinarfu. 4 affarijiet fil-qosor. Number 1, l-għalliema folots komuni u mhux rari, alright? Stennew li tintaqgħu magħhom, xi ħadd qal, perhaps the most surprising thing about false teachers
is that we continue to be surprised by them. Fimtuha? L-iktar ħaġa sorprendenti dwar l-allima folos li aħna jkunu sorpriżi nintaqgħu magħhom. L-allima folos number 1, komuni, mhix rari. Iktar milli timmaġinaw. It-tieni, l-allima folos kif smajna brikkuni huma qarrieqa u kif għattilkom mhumiex ħajannunzjaw lhom infushom. Mhumiex ħajdulek tgħidli ovvja imma tinsihiex dina għallim fals jinħeba. Okay, u ma jgħidlek, xit-tielet. L-allima folos perikolużi immens. Taħluha f'moħħkom din. Perikolużi immens. Fil-ktieb nixtieq naraw lil Ġesu, nerġa' nikkwota l-Paul Mizzi jgħidlek. Ċertament l-allima folos huma kankru fil-Knisja. Iħassruha u jerrula saħħitha. U aħna l-Knisja, ġifieri l-allima fals, kankru, okay, fil-ħajja tiegħek. Iħassrek u jerrilek saħtek. Okay? It-tielet, ir-raba. L-allima folos finalment huma arma sigrita fidejn Satana biex idajjef lill-Knisja. Min ġewwa. Il-Knisja tafu l-Knisja tħabbat wiċċa ma' ħafna persekuzzjoni minn barra u wara di kollha hemm ukoll l-għadu ta' ruħna. Però min ġewwa Satana jinfiltra l-arma sigrita li huma l-allima folos. Mod wieħed jerġa' jgħid Paul Mizzi, kif Satana jipprova jinfiltra l-Knisja bikrija, okay, ġifieri l-Knisja ta' Dari, mod wieħed li Satana prova jinfiltra kien billi qajjem profeti u allima folos. L-istess tattika għadu jimplementa sal-lum. It-tattika ta' Satana, mela l-allima folos huma arma sigrita attenti. Ħansemmilkom mela l-marki jew l-karatteristiċi tal-alliem fals. Ġbartom minn diversi postijiet. Mhix lista kompluta, tistgħu forsi tiskopru intom u żidu magħha. Żommu f'moħħkom issa ħaġa importanti. Illi fil-waqt li meta tkellimna dwar id-dottrini folos u t-testijiet għattilkom li jridu jfallu fit-testijiet kollha, fil-5 testijiet, alright, jekk tiftakru, f'dal każ m'hemmx għalfejn għallim fals tittikjalu kull waħda minn dawn il-karatteristiċi. Ifhmuha tajjeb din. Biżżejjed, okay, tinnutaw karatteristika waħda f'għallim fals u f'muni tajjeb, mhux biex taqbdu tiġġudikaw mill-ewwel, biex tixgħalilkom bozza ħamra. Okay, smawhom daw. U biżżejjed waħda biex inti, again, mhux taqbad ittajjarlu rasu, le. Pero jekk tara waħda minn dawn il-karatteristiċi f'għalliem, mela hawnhekk irid noqgħod attent ħijos. U wis probabbli jekk tkun iktar attent tibda tiskopri oħra u oħra u oħra. Okay? Fimtu għadina ġifieri mhux issa ħantikom lista kif tiċċomba waħda taqbad kull ma min tintaqa' tfajjarlu t-tikketta. Alright, però jekk tarawhom ixaluha l-bozza ħamra, kunu fuq l-allert. Alright, tinsewx li l-allima folos moħħhom jilħaqilhom. Huma makakki u ħajpruvaw jinħbew, però ħajżolqu f'xi waħda minn daw. U kif jiżolqu f'xi waħda minn daw, taqbadu. U dejjem jiżolqu f'xi waħda jew iktar minn daw u jinqabdu. Għalhekk ismgħu. L-ewwel nett. L-għallim veru jgħallem il-messaġġ tal-Bibja, mentri l-għallim fals jgħallem l-erf personali tiegħu jew il-fema tiegħu. Wieħed dak veru jġib it-tagħlim minn studju tal-Bibja u li ieħor iġib it-tagħlim li qed jgħaddilek mill-viżjonijiet, minn dak li jħoss, minn l-opinjoni tiegħu, mill-esperjenza tiegħu stess ta' bnedmin oħra, di differenza. Għallim fals aktar moħħu jgħidlek x'ħassu, aktar moħħu biex jgħidlek kif qed jifhem il-passaġġ jew kif il-mulej qallu u spjegalu milli xtajt il-kelma. Żmien ilu kellna predikatura u għal ħaġa u baqgħet ġo moħħi u qatt ma titlaq meta teħel xi ħaġa hekk. Għalhekk ħabib kienet jgħid għax ġie xi ħadd u qallu isma' nħoss li dil-versi fisserek u da qallu hekk ħabib. X'interessana xi tħoss jew x'taħseb int lil dal-predikatur hekk qallu x'importani x'tħoss. Li jgħid li Alla x'qed jgħid fil-passaġġ. Iftaħ l-sens ta' dak li Alla tiġa qalli f'kelmtu. Għallimni kif napplikaha għal ħajjitna. Ejna neleb id-diffikultajiet. Dan jinteressani mhux taħseb int u xi tħoss int.
L-għallim fals dak li interessa jgħidlek x'jaħsebu x'ħossu. Ġeremija 14 jgħidlek u l-mulej qalli il-gideb ħabbru f'ismi l-profeti ma battomx, ma kmandajtomx, ma kellimtomx. Fiżjonijiet folots, sħarijiet u dbadbit u l-ħolma ta' moħħhom dan ħabrulkom. Il-ħolma ta' moħħhom, il-ħsibiet tagħhom, dak ħabbarlek għall fals. U fit-23 Ġeremija vers 16 jgħidlek, dan jgħid il-mulej tal-eżerċiti la tisemgħux kliem li jħabbrulkom il-profeti biex jimlewlkom moħħkom bil-fruwat, jgħidulkom li jiġihom f'qalbhom u mhux li jiġihom minn fom il-mulej. Tikketta tal-infals. It-tieni, fl-għallim veru tispikka l-fedeltà lejn ir-rivelazzjoni divina lejn kelma tal-Alla. Għallim veru għandu twerwir biex ngħidlek li ma jmurx ma jkunx fidil għal kelma tal-Alla. Għallim fals ma jiddejjaq xejn jgħawweġ, ma jiddejjaq xejn jnaqqas u jżid ma' kelma tal-Alla. Okay? No worries, però mhux għallim veru. Jitwerwer illi mhux ma jkunx fidil għal dak illi Alla rivela f'kelmtu. Għallim fals, karatteristika oħra din, irid jinogħġob mill-bnedmin. Bl-Ingliż jgħidulu man pleaser. Isemgħux qal għallim veru. Għax issa qed nipprova nirbaħ l-approvazzjoni tal-bnedmin jew tal-Alla. Jew qed nipprova noġob lill-bnedmin. Pawlu f'Galatin nafu x'kienet, ċertament Pawlu ma rridx joġob il-bnedmin. Fil-verità l-għalliema folots ma jinteressomx. M'għandhomx interess ġenwin li jogħġbu lill-Alla. Tistgħu tkunu ċerti ma jixtiequx jinoġbu quddiem Alla, b'mod speċjali fit-tagħlim tagħhom, aktar jinteresshom li jmorru jifnajdu għal għajn in-nies. Li jagħtu lin-nies dak li qed jitolbuhom li għandhom bżonn xi ħaġa ħantihom dak biex ninoġob. Biex nkun iktar popolari, biex forsi jfaħruni u biex ikolli iktar suċċess. Lil dawn l-istess Apostlu Pawlu taf sejħilhom dawk li jarxu l-widnej. Xi frażi. Għallim fals jarraxlek widnejk biex inti tu pjaċir daqshekk. Dak li skop tiegħu. Bħila kbira jiskopri x'għandek bżonn, jiskopri xi bżonn xi nuqqas u jtihulek u biex jogħġbok. Però dwar għallim veru l-Bibja tajt ukoll hekk. Iżda bħalma konna approvati minn Alla biex inkunu fdati bl-Evanġelu hekk nitkellmu. Mhux bħalli kieku biex noġbu lill-bnedmin, iżda l-Alla li jittestjaluna. Dan huwa x-xewqa tal-lim veru, però ċertament mhix ix-xewqa u lan tal-lim fals. R.C. Sproul għalhekk, no man pleaser preaches the whole counsel of God. Ebda raġel li jrid jinoġob mal-bnedmin ma jippridka l-fehma sħiħa tal-Alla u din hija karatteristika oħra tal-lim fals. Għallim veru jgħalmek il-firxa tad-dottrini kollha. Għallim fals dejjem ħambaq fuq l-istess veritajiet. Għandu dawk li bl-Ingliż jgħidulhom il-pet doctrines tiegħu u dejjem jirrepeti u jdur magħhom. Hija xi ħaġa impressjonanti meta tkun konxa tagħhom, dejjem fuq dawk idur. Għaliex? Dan jagħmlu għax irid jevita dawk il-veritajiet illi lilu forsi jikxfuh. Irid jevita dawk il-verità li lilu jixluh. Allura ma jażżardax imur kullu mkien. Ebda għallim fals ma ssibu jagħmel xi sensiela ta' pritki espożitorji kif ħanagħmlu hekk Alla jrid. Ġifieri jippridka li jaqbad ktieb mill-Bibja mill-ewwel kapitlu l-ewwel vers u jibqa' għaddej kollu, m'għandekx ċans jagħmilha għallim fals. Għaliex għax x'imkien ħajintaqa' ma' xi ħaġa li mhix ħadd toġbu jew ħadd tikxfu. Allura ma jagħmilix. U allura jgħallem dejjem l-istess ftit dottrini u tinduna dejjem idur fuq dawk. Jgħaddi kemm jgħaddi żmien dejjem fuq. Lill-Presbiteri f'Efesu Pawlu qallhom hekk. Meżitajtx ma għax lura milli niddikjaralkom il-fehma sħiħa tal-Alla. Mhux l-għallim fals. Għajdikjaralekx il-fehma sħiħa tal-Alla. Ma dawk il-ftit dottrini li jaqbillu. Mhux biss, imma għallim fals jimmissja dak li hu ta' importanza ċentrali u minn floku jiffoka fuq dettalji ċejknin. Fimtu għadin?
għall-infals dak li hu l-iktar importanti u ċentrali jimmisjaħ. Umbagħad dawk l-affarijiet li mhumiex importanti jitihom l-importanza. L-Ingliżi jgħidu he minors on the majors and he majors on the minors. Jiġifieri, fil-fatt f'Mattew 23 Ġesu jgħid il-Fariżej eżempju tal-għalliema folot ta' żmienu dal-kliem. Gwajja likom, skribi u Fariżej, ipokriti, għax taxru n-nanieħ u x-xibtu l-kemmun imma traskurajtu l-ħwejjeġ aktar importanti tal-liġi, il-ġustizzja u l-miżerikordja u l-fedeltà. Imma dawn il-ħwejjeġ imiskom għamiltu u dawk l-oħrajn ma titraskurawhomx. Gwidi omja li s-saffu nemusa imbagħad tibelaw ġemel. Tara, dan huwa. Għall-infals jaqleb kollox ta' taħt fuq. Okay? L-għall-inveru jagħti l-istess post u importanza għal veritajiet li l-Bibja tagħtihom la inqas u waqqas aktar. Il-Knisja, l-pastor jew l-qassis pereżempju ma jiġix qabel Kristu u ma jingħatawx post ola minn dak li Alla tom f'kemtu Alla l-inveru. Alla l-inveru il-fejqan, ir-ris, is-suċċess materjali, il-kuntentezza, il-ħwejjeġ temporali qatt ma jiġu qabel il-barkit spiritwali, it-taqdis, il-ħwejjeġ eterni. Ma jaqlbhomx. L-ewwel l-importanti jibqa' l-ewwel. Satana, d-demonji, l-ispirti ħżiena u t-talb u l-iskonġriment li jiġri nisemgħu mhumiex aktar importanti mit-talb lill-Alla. L-importanti huwa talb lill-Alla. Però l-infals jaqleb kollox ta' taħt fuq. Ħaġa interessanti oħra dwar l-għalliema folot. Rari wissik dwar l-għalliema folot. Ma joqgħodx lura milli jwissi n-nies dwar dawk il-Kristjani li jistidnu għad-disċerniment. Ma joqgħodx lura milli jwissi n-nies kontra l-għalliema veri. Dawn għandhom spiritu kritiku, dawn għandhom spiriti ta' kull xorta. Kontra dawk iwissi, però mhux kontra l-għalliema folot. U għall-infals mhux biss ma jwissix, aqqas jgħallem lin-nies id-disċerniment għaliex ma jaqbillux. Ma jaqbillux. Intkom immaġinaw, ġini tal-eżempju f'moħħi li hemm xi supermarket u fuq l-iskafef għandu ruxmata jew mhux ruxmata numru ta' prodotti li huma bl-expiry date għaddew. Taħsbu dak is-supermarket barra ħjamel tabella, please make sure to check your expiry date on all items before you pay. ħajamilha? Żgur li le. Min jasal biex jagħmilha qatt ma rajtha jien imma min jasal biex jagħmilha dik? Min hu ġenwin. Min jaf li fuq l-iskafef kollha ħlief prodotti tajbin m'hemmx. Imma l-ieħor li għandu x'imkien irid dak ma jagħmilix. L-istess għall-għalliema folot. M'għandekx ċans la jafża fuq l-għalliema folot u anqas jgħalmek kif tagħmel id-disċerniment. Mhux biss fuq dina wkoll. Meta, għax forsi tajdu ma jinġi li smajt għallim falsi għallem fuq disċerniment, rari, pero meta jgħallem ukoll, jgħallem disċerniment żbaljat. Din oħra ġifieri, jista' jkun li għallim falsi jgħallem, però jgħalmek, tagħmel disċerniment mod ħażin, jiġifieri jgħidlek isma' testijiet li tuża biex tkun taf għallim veru huma daw, huma żbaljati. Kemm smajna, pereżempju, pastors li jagħmlu dat tip ta' disċerniment u jgħidulek isma' dak għallim li għandu l-barka talla għaliex għax għandu knisja kbira. Għax ibih ħafna kodba. Mela, għallim fals meta li jarari jgħalmek id-disċerniment jgħidlek tuża testijiet ħżiena għax dak il-popolarità, il-beħ ta' kodba, l-views tal-pritki tiegħu fuq YouTube jew kemm għandu followers fuq Facebook, ebda waħda minn dawk 100 test għall-ġenwinità tiegħu. U għall-infals jgħidlek meta jgħidlek biex tiddixxerni, jgħidlek tuża dawk it-testijiet li huma testijiet assolutament ħżiena u m'għandniex niddependu fuqhom. Oħra din, għall-infals ma jissapportix il-korrezzjoni. Issa naf li kol kemm aħna insibuha diffiċli vera meta xi ħadd jikkoreġina. Però għall-infals ikun f'klassi għaliex ma jniżżilix.
ma jniżżilix li xi ħadd forsi membru fil-ġemgħa japproċċjah u jikkoreġih. U forsi jġbiddu l-attenzjoni li qal xi ħaġa naqa' waħda dubjuża, ma jaċċettaħiex. Irid dejjem jidher hu on top. Irid dejjem ikun hu li jikkoreġi, irid dejjem jidher hu li jgħallem u assolutament m'għandekx ċans jirċievi xi korrezzjoni minn biċċa raġel jew mara bħalek. Din hija karatteristika ta' għall-infals. Rarament ukoll jammetti l-iżbal tiegħu. Għall-infals, dina meta kont qed infittex u qrajt għall-bidu deres stramba, imma llum ngħid kemm kellu raġun minn kitibu, għas kont ħanżida, imma llum rid tinżida. Għall-infals jikkritika u jattakka bl-aħrax l-għalliema li jgħalmu l-verità u li jistiednu n-nies għad-discerniment. Attenti għalija din. Ebda l-inveru ma jagħmilha, anke min jikkritikah għall-infals le. Għall-infals joħroġ all out jew personalment u anke pubblikament kontra dawk li jew jsejħu n-nies għad-discerniment jew jikkritikaw lilu. Id-diviża tiegħu minflok jagħti ġustifikazzjoni, spjegazzjoni għad-dottrina kif kandu jkun. Minflok hekk le l-attakk. L-attakk li l-karattru forsi jew xi area fil-personalità tal-għalliem li jkun qiegħed isejjaħ in-nies għad-discerniment. Anke eżempju dan huma l-Farisej kontra Ġesu, tajrulu rasu. Ma tantx iddiskutew miegħu imma kien jikkritikuhom u kien jikxifhom, allura ir-reaction tagħhom x'kienet tajruh min-nofs. Għall-infals jaħbi d-dottrina falsa tiegħu taħt kliem ħelu zokkor, argumentaru loġika li timpressjona. Frażijiet u hekk titli ta' pritki keċi, kultant, tisma' t-titlu ta' pritka jkun vera keċi. U anke ftaħir dwar ċertifikati li għandu, etc. Da kollu biex jaħbi id-dottrina falsa. Mary Poppins qalet, kuċċarina sokkor tgħin il-mediċina tinżel b'mod pjaċevoli ħafna. Spoonful of sugar makes medicine in a most delightful way. U dan jgħod tal-valenu tad-dottrina falsa. Bqa' ċert li mhux ħajtijilek waħda, ħajattijilek b'xi ħaġa ħelwa biex inti ma tindunax. Min jisemgħu, min jisma' l-infals ħajkun impressjonat u jgħid kemm hu bravu, kemm jaf jitkellem u ħafna affarijiet minn daw. U da kollu jkun qiegħed jimmissja l-verità li qed jirċievi dottrina falsa. Okay, ġifieri attenti għax għall-infals iwassalkom id-dottrina falsa b'ħafna gimmicks. Għall-inveru m'għandux bżonn gimmicks, m'għandux bżonn joqgħod kull darba jgħid għax il-mulejt jgħidilkom, għax ħassejt il-mulejt inhi dan il-messaġġ, m'għandux bżonn għall-inveru għax għandu l-kelma talla. U l-fiduċja tiegħu fil-kelma talla. L-infals le, irid jirrikumpensa, irid jivvinta xi ħaġa biex jibbekkja il-dottrina falsa tiegħu. U għalhekk dik l-enfasi biex lilek iwassallek id-dottrina falsa mottija bit-zokkor. Alright, dal ħafna frażijiet li il-mulej qallu, l-mulej ma qallux biex dejjem isaħħaħ l-argument tiegħu. L-infals nistgħu ngħidu karatteristika oħra tiegħu huwa iktar moħħu biex jirbaħ in-nies, il-ġemgħa. Jirbaħhom għall-opinjonijiet personali tiegħu, milli biex jarhom jimmaturaw spiritwalment. Din wkoll tinnuta. Onestament, għall-infals ma jimpurtax minnek, imma jimpurtax minnu nnifsu. Deep down jiġi għarqu minnek, jiġi għarqu m'intix Kristjan veru jew le. L-aqwa li tħaxxin l-butu, per eżempju, ma jimpurtax. Ma jimpurtax jekk int Kristjan inti xed tagħmel progress. Ma jimpurtax, għandu l-aġenda tiegħu, għandu l-pjan tiegħu, għandu l-viżjoni li Alla taħt tiegħu. U dik li jgħod. U jekk inti b'xi mod tista' tidħol fiha u tgħinu l-ħaq tajjeb il-bqija ma jinteressax minnek. Importanti dina li żommuha f'moħħkom. L-infals di ma tantx hemm mhux ngħidu fuqha, iħobb il-flus. Karatteristika memnuni komuni ħafna, iħobb is-suċċess u iħobb il-folol. M'hemmx tajt, dik hija. U dina toħroġ ma' żmien. Għall-infals ukoll rajnija fil-bidu jesplojtja l-segwaċi tiegħu.
jisfruttom, jiġifieri japprofitta ruħu minnhom. It-tieni Pietru 2:3 fir-reba tagħhom meta tara r-reba li għadna kemm semmejna, ir-reba li jrid il-flus, fir-reba tagħhom jgħidilna Pietru dwar l-għalliema folots se jesplojtjawkom bi kliem iffabbrikati f'vintati ġifieri. Għall-infals b'xi mod japprofitta ruħu mis-sinċerità tiegħek, min-nuqqas ta' tarif li għandek tal-Bibja, mill-maturità tiegħek spiritwali, mid-djufija tiegħek biex ikun kapaċi jimmanipulak u jisfruttak. Dik hija karatteristika qawwija. Fil-ġemma, għall-infals joħloq mentalità. Okay? Anka dina tċumbawa. Ta' aħna kontra huma. Right? Għall-infals fil-ġemma tiegħu ikabbar joħloq dil-mentalità. Aħna il-Knisja propja, aħna u d-dinja l-oħra kollha, il-knejjes kollha l-oħra. Daw kollha li ma jissapportjawx u jew jikkritikawh jittimbrom bħala dewwa li qed jippersegwitawna. Okay, dawn huma l-dewwa li qed jippersegwitawna. U daw jippersegwitawna ġustament, jħassraħna huma. U din hija karatteristika tas-setet, Ġvidi waħda mill-karatteristiċi meta nistudjaw is-setet hija dina, illi l-leader tas-setta dejjem aħna u d-dinja kollha. Alright, kollha kontrina. Jekk taraw dokumentari fuq ċertu setet dejjem hekk. U din hija karatteristika tal-infals. Daw kollha li kritikawh blacklist daw mill-ewwel jittimbrom u l-nies tiegħu. Alright, għaliex aħna l-propja Knisja u mhux l-oħrajn. Xi wħud minnkom forsi esperjenzajtu di fil-passat, għall-infals idawar lilu nnifsu, għalmenu xi ħadd milux qalili, b'individwi debboli. Jobod persuni għall-infals ta' karattru sod, jobod persuni ta' konvinzjoni u integrità, dejjem ifittex, speċjalment dawk li jkunu fit-tmexxija, nies li hu kapaċi jikkontrollhom, kapaċi jmanipulhom, kapaċi jżommhom taħtu, nies illi joqogħdu ġifieri għal kull ma jgħidulhom. Għall-infals din hija tattika tiegħu karatteristika. Għal kontrarju, għall-inveru ifittex nies spiritwalment maturi għax jaf illi ħajxprunaw, ħajkorreġuh, ħajżidu mal-doni tiegħu. Mhux għall-infals, le, għall-infals ċirku ta' nies, mod speċjali ta' ġewwa, iktar ma jkunu debboli dgħajfin, iktar aħjar ħajirrenjaw, ħajsaltanu, ħajmexxiju mingħajr imma jkun hemm ħadd li jista' jikkontradixxih. L-aħwa, forsi tistgħu issibu ħafna iktar karatteristiċi jien semmejtilkom f'da kollu 14. Nispera li fimtu sew, okay, li dawn il-karatteristiċi tal-liema folots m'hemmx għalfejn ikunu kollha f'persuna waħda. Nerġa' nirrepeti. Biżżejjed tara waħda nerġa' ngħidlek biex tixallek bozza. U jekk xalitlek dik il-bozza, allura, okay, tajjeb illi bil-għaqal inti tagħmel ukoll disċerniment biex tara hemmx affarijiet oħrajn, hemmx karatteristiċi oħra. Ħa tasal konklużjoni li jekk f'dal każ dak il-persuna, dak l-għalliem huwa fals, allura twarrab lilek innifsek minnu. Mela, il-Knisja ta' Kristu minn dejjem u f'kull żmien kienet fastidjata mill-għalliema folots. Minn dejjem. L-istess għadu jiġri sal-ġurnata tal-lum. Stennew li tintaqgħu magħhom u tistaġbux meta dan jiġri. Kunu fuq l-allert. Dan huwa sigriet. Attenti. Alright, ara ma taħsbux li daw xi nies innoċenti. Okay, ara ma taħsbux imsiken ta' għall-infals mhux miskin. Għall-infals jaf x'qed jagħmel, brikkun l-imsiken huma ħadd ieħor. Okay, dawn huma l-pup li qed jilbsu l-libsa ta' naġa tiqarqu b'ħafna. Qed jiżvijaw ħafna nies mit-triq. Okay, l-ħsara li qed jagħmlu hija kbira. Ġifieri taħsbux li daw xi msiken u di sitwazzjoni hekk ħatibqa' sakemm jerġa' jiġi l-mulej, din hija realtà. Mela, biex nibdew nikkonkludu naqra. Id-disċerniment huwa il-ħila, okay, il-kapaċità biex inti tifhem u tapplika l-kelma tal-Alla
fil-Bibja, blan li tissepara l-verità mill-erru. Sawa, dak huwa d-discerniment li inti tifhem u tapplika l-iskrittura biex tifred tissepara il-verità mill-erru. Dak li hu ġej minn Alla, okay, u dak li mhux. Tissepara l-infals minn Allim veru. Huwa indispensabbli l-aħwa. Okay? Hija xi ħaġa ma tistgħux tgħaddu mingħajrha. Jekk tridu timxu sew, għax tista' tgħaddi mingħajrha, ma l-konsegwenzi ħajkunu koroħ. Ir-responsabilità hija tiegħek ta' kull Kristjan. Taħrabx minnha, inti fid-dover li tiddixxerni. Bħalma inti responsabbli fl-ikel li tikol inti. Ma tistax taqbad tikol bl-amment. Kapaċi tagħmilha għax kif għattilkom ingħatajtu dak kollu li għandkom bżonn. Għandkom l-Ispirtu tal-Alla sew jekk ilkom 20 sena Kristjani, anke jekk ilkom xarej. L-istess Spiritu natalkom, għandkom il-Bibja u għandkom moħħ. L-infals jgħidlek warrab moħħok. Imxi fuq li tħoss għaliex ix kapaċi jimmanipulawlek il-feelings. Il-moħħ imġeddet tarmuħx. Il-moħħ tittużaħ fil-qima, mod speċjali fid-discerniment. Allura, xi wħud minna Alla sejħinna biex nagħmlu ħafna aktar xogħol minn ħanajtek Kristjani normali. Jiġifieri xi wħud minna aħna x'irridu nagħmlu, irridu nirribattu dottrina falsa, irridu nagħmlu ħafna aktar xogħol billi nfittxu id-dottrini folos, eċċetera. Dan mhux għal kulħadd. X'jiġifieri? Tagħmlux l-iżbal, okay? Illi tiffissaw fuq il-gideb jew l-errur, jew tqattaw il-ħin kollu tiġru tagħmlu witch hunts jgħidulhom. Aw min il-ħin kollu jfittex dottrini folos, dak l mhux fals, aħlu l-ħin mod tajjeb fitxu l-verità. All right? Xi wħud minna Alla jrid isejħinna għax aħna f'pożizzjoni li nagħmlu biex nqattaw aktar ħin, imma l-Kristjani normali tqattawx il-ħin tiġru wara l-errur, imma fukaw fuq il-verità. Okay? Fuq il-kelma tal-Alla, importanti. Fejn għandhom x'jaqsmu l-għalliema u d-dottrini folot, jiena laqtitni kienet dal-ħsieb. Il-pożizzjoni xierqa ta' kull Kristjan dejjem trid tkun konoxxenza, ġifieri acquaintance, mingħajr fissazzjoni. All right, ifhmuha. Int, pożizzjoni tiegħek, l-attitudni tiegħek lejn l-għalliema folots u lejn id-dottrina falsa x'għandha tkun konoxxenza, ġifieri inti acquainted tafhom mingħajr min qed tiffissa. Jew mingħajr min tix ossessjonat bihom. Kif tibda tiffissa int fuq l-għalliema folots, fuq id-dottrini folots, żvijajt. Tax inti tiffissa ħanajtek fuq il-verità. Okay? Aktarx milli fuq l-errur. L-appell tiegħi huwa l-aħwa tkunux naiv. Iftħu għajnejkom, jekk diġà miftuħin, iktar milli huma miftuħin għaliex ir-realtà tal-għalliema folots u tad-dottrini folots jinsabu hija fostna. Okay? Hija fostna. L-għalliema folots attivi u attivi fil-knejjes, jiddispjaċina ngħidu, attivi fil-predikazzjoni. Okay? Fostna, mhux il-bogħod minnha. Ħafna drabi d-differenza bejn il-verità li qed jgħalmu u l-errur li huma wkoll jgħalmu hija fina. Hija fina, għax daw iħaltu l-verità mal-errur. Jiġifieri mbagħad sta għalina li niddixxernu. Il-konsegwenzi li intom tirċievu mill-verità u t-talim li mhux skont il-Bibja huma gravi. Okay? U ibżaw minnhom għax jaffettwawkom spiritwalment. Jaħassrulkom relazzjoni tagħkom ma' Ġesu jitfawkom lura. Għalhekk timmaġinawx ukoll li l-fals kemm dottrina, kemm għallim ħajajdlek minn qabel. Trid tkun int bil-għaqal u mhux kull ma tara fuq Facebook jew kif tara Christian Jesus taqbad u ddaħlu fik, le. Dak mhux għaqal, mhuwiex għaqal, qed tibla kollox bla doġġ. All right, ġifieri mhix ħassib sticker, again, fim din il-website dottrina falsa tgħallem, tkun int. Okay, tkun int. Is-sint ma tistax tagħmel dan jekk inti biblikament illitterat. U nerġgħu nħeġġukom. Aqraw l-Iskrittura, immeditaw fuq l-Iskrittura, ħad iskopru d-dottrini. Għax imbagħad, meta tiskopru l-verità, tiċċumbaw l-errur. Waħedkom, mhux għalfejn tkunu professuri. Għaliex kif għadna, l-errur u d-dottrina falsa ma taqbilx mal-verità fl-Iskrittura. Użaw daw it-testijiet.
Okay, forsi terġgħu tisemgħu din it-taħdita u tiktbuhom sakemm titalmuhom ħalli jsiru fikom. Alright, dawna smajtuhom illum forsi l-ewwel darba, okay, però jekk terġgħu tismawhom għandkom bżonn tkunu equipped intom. Alright, bħalma taf fuq affarijiet oħrajn fuq ċertu ikel tkun taf u x'tajjeb jew maqtuħ mill-esperjenza daw ukoll. Użaw daw it-testijiet, okay, għalikom infuskom u anke għal ħadd ieħor. Għatu każ u wobdu dak il-kmand li hemm fl-ewwel Korintin 4:6. Jiena dal-kmand tajt kemm u jibqa' jgħinni. Tmorrux lil hinn mill-ħwejjeġ miktubin. Tmorrux lil hinn mill-ħwejjeġ miktubin fil-Bibja. Qed tifhmuh dal-prinċipju tmurx lil hinn. Kif ħriġt minn dik l-erja tal-Bibja, you are in trouble. Għandek problema. Tmorrux lil hinn, kemm huwa kmand importanti dan. Għax ħafna dottrini folots imorru lil hinn mill-ħwejjeġ miktubin. Okay, nagħlaq billi nerġa' nikkwota tal-aħħar mill-ktieb nixtieq naraw il-Ġesu fejn hawn dal-kliem u naħseb huwa elu xira għal din it-taħdita. Naqraw hekk, indirettament ħanaraw x'inhuma l-preventivi kontra l-ereżija. X'inhuma s-salvagwardji li ħarsuna mill-valenu tad-dottrina seduċenti. Bażikament, irridu jittieħdu 3 miżuri preventivi. L-ewwel waħda, imxi regolarment u konsistentement ma' Kristu f'xirka safja u bidjenza sempliċi. Kun marbut miegħu. Number 1. Fit-talb ma ġej fejn żidu, nafu kif ikunu marbutin ma' Kristu mela dik. Kun marbut miegħu. It-tieni, ibqa' dejjem fuq l-allert. Kun diligenti, tonos, altrimenti ħadd tkun ikkaptivat minn filosofija umana li kapaċi ddoħħelu f'idnejk. Iżda bħallana tas-sereni twassal għar-rovina tiegħek. Kun fuq l-allert. U t-tielet u l-aħħar fittex li tkun stabbilit fil-verità. Hawn intebbħu kemm hi kruċjali l-Bibja mqazza biex narfu niddistingu bejn verità qaddisa u ereżija misħuta. Jew bejn għalliem veru u għalliem fals. M'hemm ebda mod ieħor kif nikbru fid-dixxerniment li fil-li naqraw, nistudjaw u nitħarġu fil-kelma. Amen.